tixtieq l-idea. Magic wand. Li ma jkunx hawn mart fuq it-tfal. That's a big one. That's a big one. Għax naħseb l-iktar ħaġa li Lips. Bint ħelwa. Turi kemm għandek qalbek żgħira u kemm tħobb. Għax inti tidħol fir-rwol ta' dik l-omm li tara dawk it-tfal qed ibatu forsi minn hawn nieħdu spunt. U ngħidulhom li qegħdin fi ħsibijietna. Bint ħelwa. Dik li tar ħaġa li tweġġani. F'kull viżit li nagħmel, f'kull laqgħa li jkolli. Kana t-tfal jibatu.